Studenti fl-Università ta' Malta qed isibu ma' wiċċhom diffikultà meta qed jingħataw istruzzjonijiet mill-lecturers biex isegwu t-tagħlim tagħhom mill-Junior College. Il-ġurnal The Times of Malta kwota studenti mid-Dipartiment għal Benesseri Soċjali li fl-aħħar ġimgħat il-lecturers qalulhom li tutorials kellhom isiru fil-Junior College fejn l-istudenti ikunu jistgħu jitqasmu fi gruppi iżgħar. Ir-raġuni li nataw kienet li fil-kampus m'hemmx biżżejjed kmamar f'dawk il-ħinijiet partikolari biex iservu għal dan il-għan. Iżda l-istudenti danu inkonvenjenti ieħor minħabba l-ħin li kollhom bżonn biex imorru minn post tal ieħor u għar minn hekk minħabba l-problemi ta' parkeġġ fiż-żewġ naħat. Meta resqu dan it-tħassib, l-istudenti nataw l-għażla li jkunu huma stess li jażlu post alternattiv. La darba dan ma kienx possibbli u s-sessjonijiet qed jinżammu fil-Junior College. Ħafna mill-istudenti qed jispiċċaw jaslu tard bil-konsegwenza li jitilfu partijiet sostanzjali minnhom u jitelfu lil sħabhom. Ikkuntattjat mill-ġurnal kellim għall-Università ta' Malta ikkonferma dan ir-rapport u nħeba wara l-iskuża li l-iskedar ta' timetables hi xi ħaġa komplessa u għalhekk mhux dejjem ikun possibbli li jinstabu l-post u l-ħin adattat għall-istudenti kollha. Jirriżulta li din mhix problema li nqalad din is-sena biss, hekk kif fis-sena akademika li għaddiet kienet irrappurtata sitwazzjoni fejn lecturers kienu qed jagħmlu sessjonijiet saħansitra fl-uffiċċji tagħhom jew jipposponuhom minħabba nuqqas ta' spazju.